Joseph Muscat qal li s-sena li għadda kif għaddiet kienet waħda mimlija sfidi kemm ekonomiċi kif ukoll politiċi. F'indirizz lill-korp diplomatiku il-kap tal-Oppożizzjoni semma dak li seħħ fl-Afrika ta' fuq u kif iż-żona euro bla dubju iffaċċjat waħda mill-ikbar sfidi tagħha. Is-sena ġdida hija s-sena li se tkun waħda mill-iktar sinifikanti. Joseph Muscat semma l-elezzjonijiet presidenzjali fl-Istati Uniti, Franza u ċ-Ċina u kif madwar id-dinja arbija mistennija jiżviluppaw demokraziji ġodda waqt li awgura soluzzjoni paċifika u demokratika fis-Sirja. Dr. Muscat semma li iktar viċin tagħna hemm l-instabilità taż-żona euro. Il-Partit Laburista huwa favur patt fiskali li żgur se jkun żvilupp pożittiv, iżda se jibqa' kontra t-taxxa ta' tranzizzjoni finanzjarja u l-bażi tat-taxxa korporattiva konsolidata komuni. Awgura li r-relazzjonijiet bejn Malta u ċ-Ċina kif ukoll ir-Russja jiżviluppaw aktar. Tkellem dwar il-Lvant Nofsani u qal li huwa ta' diżappunt illi l-Palestina u l-Iżrael ilhom ma jiltaqgħu għal kważi sena. Il-mexxej Laburista qal li wieħed għandu jiftakar fil-memorji ta' dawk l-eluf ta' persuni li tilfu ħajjithom is-sena li għaddiet sew jekk fit-tsunami fil-Ġappun, kif ukoll f'diżastri naturali oħra bħal l-arar fil-Filippini.